Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-modi fomm il-profeti qaddisin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna. Bekk juri ħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lil Abram missierna li jagħtina. Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna. Naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-għoli iż-żjara tax-xemx tila. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim.